Bil-Malti pur, huwa forma ta' kabarre Malti. Da kabarre ħajuna forma speċjali din id-darba minħabba ċertu restrizzjonijiet li għandna ħabba Covid, mhux se nagħmluh kabarre bil-mod tradizzjonali fejn dak li jkun jista' jitħallat u jixrob u jċaqlaq, ħatkun daqsxejn xi ħaġa naqlek xejn iktar serja. Ħanamlu serata mużiko letterarja ta' satira. Ħajkun hemm l-attur Joseph Gallia magħna li ħajaqra dokumenti li qatt ma nqraw qabel mill-Arkivju Sigriet Nazzjonali. L-Arkivju Sigriet Nazzjonali, jekk ma smajtux bih, għax sigriet. Imma hemm affarijiet li żgur li qatt ma rajtu fosthom ittri u dokumenti storiċi minn personaġġi famużi li qatt ma nqraw qabel. Magħna wkoll f'dik is-serata ħajkonna żewġ kantanti tajbin ħafna, ħajkonna lil Marilu Vella u l-Joseph Zammit, it-tnejn mitla tal-mużika u anke ta' teatru, li flimkien miegħi ħajkantaw diski wkoll ta' ċikku l-poplu. Minix se nkun waħdi laqqas fuq livell mużikali, apparti li ħajkun hemm jien fuq il-pjanu, ħajkolli lil Olivel De Gabriele fuq il-kontrabax u ħajkolli wkoll il Joseph Camilleri il-Bibi Junior li ħajkun qiegħed fuq il-perkussjoni u l-batterija. Bil-Malti pur ħajsir ġewwa il-British Legion ġewwa l-Belt Valletta huwa post fejn hemm ukoll bar, ġifieri l-atmosfera hija informali ħafna, huwa post ukoll wieħed minn dak il-postijiet tal-komunità li fil-belt huwa tant importanti. Minn hawnhekk ukoll nirringrazzja lil Valletta Cultural Agency, mod speċjali anke l-Ġuljana, l-Chris u l-Silvio li jaħdmu ħafna fuq il-loġistika ta' dan il-programm li żgurakom mhux faċli fiċ-ċirkustanzi torganizza avveniment.